Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għandha jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara lil min qed nara llum. Hello! Illum se nlaqgħakom mal-ħbieb ta' Zizi, li issa saru l-ħbieb tiegħi wkoll. Tlaqna sa razzett? Xi ġmiel ta' għodwa. U kemm hawn eliqi waħda ħdejn l-oħra. Kemm sabiħa l-kampanja hux. Qed taraw dak ir-razzett il-bot f'nofs l-eliqi. Dak huwa ir-razzett ta' Zizi. Kemmu kbir hux. Ejja nersqu viċin. Ħara lil min qed nara. Dan Nunu. Hello Nunu. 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 Hemmx qed tagħmel? Nunu għandu instrument f'idejh. Kitarra. Nunu vera jieħu pjaċir idoq il-kitarra u jieħu gost ikanta wkoll. Ħanisimgħuk ftit Nunu. Doq Nunu doq. Il-laħwa kemm taf. Nunu vera kwiet u kalm. Tantu kalm li lanqas qed jinduna li ħdejh hemm dinożawru. Dak minnu? Dak mhux vera dinożawru imma? Issa qed narfu. Dak Tetu. Tetu huwa l-ħabib ta' Zizi u Nunu. Tetu li jibes kostum ta' dinożawru. Tgħidx kemm iħobb jilbsu? Tetu tgħidx kemm hu enerġetiku, iħobb jaqbes u jola u daqsxejn imferfex Tetu, spiċċa waqa' l-ġottiben. Imma ma ġara xejn. Malajr jiġri. U bil-mod Tetu! Ara min hawn. Din Meme. Anke Meme hija ħabiba ta' Zizi. Hello Meme. Meme tħobb tiċċaqlaq, tiġri u tagħmel l-eżerċizzju. Anzi, l-eżerċizzju huwa l-passatemp favorit tagħha. Ara kemm għandna passatempi sbieħ hawnhekk. Meme qed tagħmel daqsxejn eżerċizzju. Tetu qed jirrexxa ta' dinożawru. Nunu qed idoq il-kitarra u Zizi qed issuq ir-rota. Kollha għandhom passatempi differenti. Imma kollha qed isibu mezz kif iqattaw il-ħin flimkien. Tridux nilagħbu logħba tfal? Se nurikom żewġ stampi ħdejn xulxin. U tridu taqtaw xemm differenti fl-istampa tax-xelluk minn dik tal-lemin. Lesti? Ara ġej. 1, 2, 3. Indunajtu xemm differenti? Aħsbu sew. Fiż-żewġ stampi qed naraw lil Nunu jdoq il-kitarra. Imma ekku, fl-istampa tax-xelluk Nunu qed idoq kitarra kannella. Filwaqt li fl-istampa tal-lemin il-kitarra hija ħamra. Hekk aħjar, iż-żewġ kitarri ġew l-istess kulur. Kannella.
tetu. Nunu. Meme. Kitarra. Kostum ta' dinosauru. Ballun. Hello tfal! Illum iltqajna maktar ħbieb ta' Zizi. Tiftakru x'jisimhom? Ara, dan, x'jismu? Nunu. Ejja ngħiduh flimkien. Nunu. U x'kuluru Nunu? Ċelesti bimnieru oranġo. Tajjeb. U dan, tetu. Tetu għandu kulur roza u idneħ kannella. U din meme. Meme kannella ċaru u xara kannella iktar skur. Imma qed ninsa lil xi ħadd. Lil min? U żgur kont għoddi ninsejt lil Zizi. Ara fejna Zizi. Imma tgħid għada se niltaqgħu ma' aktar ħbieb minn ta' Zizi? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.